Is-sajjieda fuq ser jibbenefikaw minn servizzi ta' winchroom u pilar ġdid fil-bajja ta' San Tumas bħala parti minn proġett li jikkonsisti fl-installazzjoni ta' pilars ġodda f'diversi lokalitajiet popolari ma' sajjieda fuq f'San Pawlu l-Baħar fil-Kalkara, f'Birżebbuġa, f'Marsaxlokk u fl-Imsida. Il-proġett mistenni joffri strutturi iżjed sikuri u affiċjenti għas-sajjieda li jutilizzaw dawn is-servizzi minn diversi xtut madwar Gżer Maltin. Filwaqt li l-pillars jipprovdu servizzi ta' dawlu l-ilma għas-sajjieda, aspett li fi kliem id-Direttur Ġenerali tas-Sajd Bjorn Zoppardi jiffaċilita qatih il-ħidma tas-sajjieda. Dak li jkun minn forsi ma jkunx jaħdem fis-settur jgħid kamra żgħira jew numru ta' service pillars li jipprovdu dawlu l-ilma ġifieri. Però kemm importanti li tipprovdi s-servizzi viċin il-kosta viċin il-mollijiet li jkunu jistgħu jissupplixxu lis-sajjieda tagħna viċin id-dajes tagħhom. Giuseppe D'Amico li ilu sajjied għal madwar 50 sena u minkejja li għandu qrib is-70 huwa attiv. Spjega li l-winchroom u l-pillars huma indispensabbli għas-sajjieda. L-infrastruttura għax it-tranġa ruħu tranġaw il-mollijiet bħalma qed taraw kollox irranġat, kollox organizzat. U issa bħalma da slipway jiġu anke l-għaneġ kbar għax fil-viċinanza għaw tlieta jew erba' li huma boatyards u jitvaraw bastimenti kbar anke sa 50 pied. Ġifieri u dak il-winch li hu ta' kapaċità ta' 10 tonnellati, allura jista' jikkejterja biex jinġibdu opri kbar tal-baħar. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd qalet li dawn il-pillars joffru lil bastimenti tas-sajd aċċess għall-elettriku lil maqrib ix-xatt imsejsa fuq sistema simili ta' shore to ship fejn is-sajjieda jkunu jistgħu qabdu l-elettriku direttament mal-freezers u jnaqsu l-ispejjeż tal-konsum tal-fuel u l-emissjonijiet mill-operat. Ħabbret ukoll li ser ikunu installati winches ġodda f'diversi lokalitajiet, fosthom f'Marsaskala u l-Ġnejna, biex jgħinu lil dawk kollha li għandhom bastiment. Ħabbret ukoll li ser jiddaħħal servizz ta' magni ta' silġ mingħajr flus 24 siegħa kuljum sabiex is-sajjieda jkunu jistgħu jżommu jippreservaw il-qabda tal-ħut tagħhom f'temperaturi ideali.